Merħba, jina Sara, u llum ser naqralkom aktar avventuri ta' Angelo Pisellu, miktub minn Marjan Tabonem u publikat minn BDL Limited. Is-Ser Pisellu. Issa kien għadda żmien mhux ħażin minn meta Angelo David, jew aħjar Pisellu, kien ħadd ċertifikat ta' kustodju. Tgħidx kemm kien ferħan li issa mlaħħaq, wara jitbissem lilu nnifsu fil-mera jew f'xi nixxija tal-ġenna fejn jara rifless tiegħu fl-ilma safi. L-Anġlu tal-ġwienaħ kbar kien induna b'din il-biċċa xogħol u kien jieħu gost jaddih xi ftit biżmien. Kemm tixraq li ta' kustodju, issa veru sirt bil-għaqal u kapaċi. L-Anġlu tal-ġwienaħ kbar jista' jafda fija għax jaf li jien bravu. L-Anġlu tal-ġwienaħ kbar kien bagħtu ma' persuni differenti u kien mar tajjeb ma' kulħadd. Darba baqgħet għal Pisellu. Dak il-ħin, dak kien ixxamplat fuq sħaba radba għal frisk, imma tar jiġri minn l-uffiċċju malli sema' s-sejħa. Angelo David, għandi biċċa xogħol ġdida lik illum. S'issa dejjem ħriġ ta' raġel f'kull ħaġa li tajtek tagħmel. X'jidhirlek taċċetta? Sur Angelo bravu u għaref, beda Pisellu biex jimpusturaħ. Tista' tgħidli xi trid minni qabel ngħidlek iva? U mela le, mela jien se nagħtik xi ħaġa mingħajr ma ngħidlek għal xi xindieħel. Wieġbu bil-ħlewwa imma bitbissima ma' kakka tal-Anġlu tal-ġwienaħ kbar. Nixtieq nibagħtek tgħallem. Mima, dik ħasda li miskin Pisellu? Kien ħaseb li se jkun kustodju ma' xi ħadd. Forsi anke ma' Robin, imma din l-aħbar waslet isa sajjetta fil-bnazzi. Min? Jien? Joħossra le, mela jien kapaċi. Għax ma tibatni x'imkien ieħor, staqsa Pisellu. Kien jaf li xi darba kien ikollu jilħaq sur Massa l-Anġoletti u stess imma fl-istess ħin beża għax ftakar kemm kien imqareb u stess meta kien fl-ewwel sena tal-kors. Se nibagħtek mal-Anġoletti tal-ewwel sena. Dawk żgħar u l-parti kbira minnhom mhumiex imqarbin daqskemm kont int meta kont tal-età tagħhom. Kompla bitbissima. Pisellu sar ftit aħmar meta sema' dan il-kliem, imma l-Anġlu l-kbir tabtablu fuq spaltu u qallu li kellu kull fiduċja fih. Pisellu sema' ħossi damdam. Bum, bum, bum. Għall-ewwel ħaseb li kienu għamlu xi murtali fil-ġenna. Imbagħad induna li kienet qalbu. Kienet qiegħda tħabbat qisha katuba fil-marċ tal-festa. L-għada ta' din id-diskursata, Angelo Pisellu mar biex jiltaqa' mal-Anġoletti għall-ewwel darba. Malli rawh l-Anġli qamu bil-wieqfa u sellmulu bl-edukazzjoni kollha. Lodwa tajba Angelo David! Kantaw flimkien qishom kienu fkor. Pisellu ħanifsil ġewwa bil-qalb. Dawn kienu Anġli kwieti mid-dera. Tbissem minn taħt u sellem hu wkoll. Lodwa tajba Anġoletti! Poġġu bil-qiegħda ħalli narakom sew. Intom taħsbu li dawn kienu Anġoletti kwieti? U taħsbu li Angelo Pisellu se jirnexxielu jkun sur mas tajjeb? Saħħa.